it-tielet staġun tiegħi bħala direttur artistiku, Spazju Kreattiv jippreżenta 560 avveniment għal matul is-sena. Għandna l-fuq minn 400 artist differenti u 19 il-forma kreattiva. Jiġifieri l-pubbliku ħajsib żgur xi ħaġa matul is-sena fejn jista' jeda u jesperjenza ftit mill-art il-kreattività fost l-aħjar li għandna f'pajjiżna kif ukoll li mmixtuqna. Sena wara l-oħra Spazju Kreattiv jippreżenta programm li jiċċelebra l-kreattività f'kull forma u għamla. It-tim tagħna ltaqa' ma' Daniela Zoppardi sabiex jgħidilna aktar x'għandna nistennew fl-istaġun il-ġdid. Hekk kif qegħdin f'perjodu ta' tranzizzjoni, id-dinja ħiġa mill-pandemija, hemm gwerra, ovvjament l-effetti tal-gwerra, nħoss l-ispazju kreattiv f'pajjiżna bħala ċentru nazzjonali għall-kreattività jista' jagħti l-pubbliku u l-artisti pjattaforma fejn mhux biss niċċelebraw l-arti u l-kreattività, imma jkun hemm dialogu kif tabilħaq ħajjitna tista' tkun iktar sabiħa u jkollna anke espressjoni iżbaħ lejn il-ħajja. L-daqstant, iva, n-nies, il-pubblika hawnhekk inħeġġiġhom biex jikkonkorru jerġgħu s-settur għandu veru bżonn li jkun hemm dak l-entużjażmu u interess. U aħna itnoffru dan il-platt sabiħ ta' forum differenti fejn xi ħadd żgur se jsib x'jista' jieħu gost iduq u jesperjenza. Kien pjaċir kbir għalija sa fl-aħħar wara il-restrizzjonijiet ta' COVID-19 li nilqa lura il-kollaboraturi li naħdmu magħhom, l-artisti u flimkien f'din iċ-ċelebrazzjoni nitkellmu, nitħattu, noħolqu idea ġodda hekk kif ittippreżentaw staġun ġdid ta' ħlita varjata ta' forum differenti bejn it-teatru, b'xogħlijiet ġodda u topiċi għall-aħħar. L-esibizzjonijiet ta' nies differenti ta' topiċi għall-aħħar, kif ukoll film qed nirritornaw ukoll bit-trasmissjonijiet mill-Londra, mit-teatri ta' Londra u l-Amerika permezz tal-opra u għal daqstant mbagħad numru ta' inizjattivi oħra, diskussjonijiet, workshops, imma wkoll staġuni ieħor ta' żigu żgħajk għat-tfal u l-familji ta' bilħaq taħlita differenti għall-familja kollha. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lill-artisti kollha li qed jaħdmu magħna li jemnu fil-viżjoni tagħna li nkunu tabilħaq il-qalba tal-kreattività u inħeġġeġ mill-qalb hawnhekk l-artisti oħra li potenzjalment ikollhom interess jaħdmu magħna biex jikkonkorru jkellmuna kif ukoll ovvjament il-pubbliku anke dawk li mhux neċessarjament kellhom interess fl-arti u l-kreattività biex jagħtu ċans. Iċ-ċentru tagħna huwa miftuħ għal kulħadd jagħtu ċans u jesperjenza u ftit minn dak li ħdimna fuq u f'dawn l-aħħar xhur.